Malta se tkun wieħed mill-pajjiżi fundaturi ta' Bank ta' Investiment Asjan kif qabel il-waqfa tal-miliet, il-Parlament approva s-sem ta' pajjiżna fit-twaqqif tiegħu. Kif spjega l-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna, għalkemm il-bank huwa primarjament tar-reġjun tal-Asja, l-iżvilupp ekonomiku f'dan il-kontinent anqal interess mill-kumplament tad-dinja. L-ewwel raġuni hija illi kull bank illum huwa tista' tgħidu ta' investiment huwa globali. Malta trid tidher għax hija interessata mhux biss fir-reġjun tal-Ewropa, imma bħalma qegħdin naraw l-investiment ġie miċ-Ċina, għandna investiment mill-Ġordan, għandna investiment minn partijiet oħra tad-dinja. Hemmhekk fejn hemm tkabbir dinamiku. Fil-fatt Malta hija fost 20 pajjiż Ewropew li huma lkoll membri fundaturi ta' dan il-bank, fosthom il-Ġermanja, Spanja u l-Ingilterra. B'kapital modest ta' 12 miljun euro investiti fil-Bank ta' Investiment Asjan, il-Ministru fisser kif pajjiżna se jaħsad benefiċċji ferm akbar. Dan anke għaliex fi kliemu il-bank se jħaddan l-ogħla livelli fis-settur bil-għan li jattira aktar investiment lejn il-pajjiżi membri. Nista' ngħid huwa li dan il-bank se jkollu standards, l-ogħla standards li jista' wieħed jimmaġina. Dak li hija governanza, dak li hija kif iħares lejn l-ambjent, il-parteċipazzjoni tal-Indja, l-Awstralja, l-Ingilterra qegħdin jibagħtu kull ma jmur iktar korrezzjonijiet f'dak li huwa l-istatut ta' dan biex jilħaq l-ogħla grad ta' governanza. Kif issa nġabru ratifiki kollha tal-membri fundaturi, il-bank mistenni jibda jopera fil-jiem li ġejjin.